Dak li kien parti mill-iktar gvern korrott li qatra pajjiżna organizza protesta kontri innifsu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat Ardan flaqa politika f'Għawdex fejn għamel referenza partikolari għal Anne Fenech. Dan għax wara ġimgħa fejn kienet minn ta' quddiem tard kontra l-ġurisdizzjoni tal-Panama irriżulta li l-kumpanija tagħha stess tirriklama l-użu ta' dan il-pajjiż għall-investiment. Żejt illi jitla f'wiċċ l-ilma. B'realizzazzjoni li aħna rridu dejjem intejbu li ma jkonniex l-arroganza illi din il-ġimgħa naħseb ħafna minnkom rawa terġa' tfeċċ fil-komportament, fil-mod ta' kif iġibu ruhom in-nies għoljin fih dan il-Partit Nazzjonalista. Sostna li l-kampanja li għamlet l-oppożizzjoni fl-aħħar ġimgħat kixfet li fost it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista għatem l-imġiba li l-eluf ivvutaw kontrija fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Qabbel ir-reazzjoni ta' Anne Fenech li qalet li ma kienx taf bl-assoċjazzjoni tal-kumpanija tagħha mal-Panama ma' risposta li kien ta' ostingat lura meta nkixef li kellu l-kontijiet bankarji moħbija fl-Iżvizzera. Waħna qatt m'għandna immorru f'dik it-triq tal-arroganza. Irridu dejjem inkunu umli, li nitalmu, li nifmu, illi ngħidu li żbaljajna fejn żbaljajna, li nikkoreġu li żbalju anke fejn ma żbaljajniex, imma n-nies jaħsbu li stajna għamilna aħjar. Irridu nkunu umli biżżejjed li ngħidu iva misna dimna aħjar. Dik hija d-differenza. Il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern mhux se jinjora iktar il-kampanji ta' biża' tal-Partit Nazzjonalista u li fi żmien li ġej Simon Busuttil se jkollu jirrispondi għall-emil ta' ħafna min-nies illi hemm madwaru. Madankollu stqar li l-ħażin u l-korruzzjoni tal-Oppożizzjoni m'għandix tkun skuża għall-emil tal-Gvern għaliex il-poplu stenna aħjar meta vvota l-bidla. Għaldaqstant qal li l-Gvern se jitgħallem u jsewwi l-iżbalji li setgħu saru. B'umiltà rridu nifmu lil min ġenwinament, mhux lil Simon Busuttil u lil sħabu. Imma lil min ġenwinament jistaqsi l-mistoqsijiet. Lil min ġenwinament ħassu diżappuntat f'dawn il-jiem. Lil min ġenwinament jgħidlek isma' iva hemm spjegazzjonijiet, imma miskom għamiltu l-affarijiet aħjar. U din nagħmluha b'onestà ma' nfusna, b'onestà intellettwali ma' nfusna u ma' kulħadd.